Żejjed, ħabbilni ħanirbaħ, mhux lili, imma kunu għafu eżatt x'inhi. Se nipproponilkom imħatra tal-ġen. Nagħmlu mħatra li ma waħda jirnexxilha toħroġ pregnant bil-baby tani. Immaġinaw il-baby tani ġużaqkom. We'd be super famous, da. Hello. Hi. Biku minnek naqadil attent għal dik. Ħedawn biex nafżak. Brenda, be careful, eh? Sanejnek. Tal-mix ħajtek. Jew magħna jew kontra tagħna. Ritnej. Isti. Għalfejn. ħabbilni ħanirbaħ, kontroversjali l-isem u jew aħjar it-titlu ta' dak li kien play, kienet fuq rappreżentazzjoni teatrali fuq palk, u llum il-ġurnata din naraw li se jkun film. Ma nafx jekk rebħitx jew le Shelby illi ħadet sem kemm fil-rappreżentazzjoni teatrali u anka issa tkun qiegħda fuq il-film. Irbaħ xi ħaġa Shelby. Kolkom taraw il-film u s-siru tafu mbagħad. L-arkiku saqsejtek affarijiet oħrajn. Mela, għandna lil Shelby hawnhekk, għandna wkoll fin-nofs lil Michaela Gallia illi tispikka b'dak in-nokli partikolari. U mbagħad in-naħa l-oħra għandna wkoll lil Sara Mikallef illi xara wkoll partikolari b'dan il-vjola hemmhekk. M'għandniex l-istilista tax-xahar tagħna biex jitkellem fuq ix-xahar, imma ġibtkom hawnhekk biex tgħidulna aktar fuq dan il-film. Illi huwa kontroversjali daqs it-titlu tiegħu? Ifimni, Iva, u nittrattaw ħafna temi li forsi wieħed ma jarax fi produzzjonijiet Maltin jew. Però huma temi li huma realtajiet tal-ħajja. Għandek it-temi aħna t-tfal, tfajliet minn xi qed ngħaddu l-esperjenzi li qed ngħaddu mal-familji tagħna jaffettwaw kif l-attitudni tagħna ma' sħabna, ġifieri ma' realtajiet tal-ħajja. Jien kelli ċans illi nsegwi u b'mod illi mhux suppost ngħidu ma wasal li anke skript kien tar-rappreżentazzjoni teatrali. U jien biex wieħed jisfida l-ħsibiet tiegħu dwar is-soċjetà tagħna. Li ħammorru għall-film ovvjament ħanilħu aktar il-massa. Fil-verità, ħanibda minnek Sara, kemm temmen illi s-soċjetà Maltija jew it-tfajliet tal-lum il-ġurnata joqodilhom it-titlu ħabbilni ħanirbaħ. Ħanibda bik. Ifhem. Ara, dan il-film jiena narah li mhux biss għaż-żgħażagħ imma għall-familja kollha ovvjament dan over 16. Ġifieri imma huwa għall-familja kollha, ġifieri kulħadd jieħu xi ħaġa minnu. Apparti il-fatt li hemm ċerti tabuż li nitkellmu fuqhom u nikkaverjawhom, konna wkoll affarijiet fejn ħajjitku n-nies, għandna momenti fejn ukoll daqsxejn iktar sad. Fejn forsi jibku wkoll. Michaela, la saqbis fin-nofs, inti l-aktar gold digger fil-film? Ejja, jiena ftit daqsxejn bossi ħdejhom, dominanti ħafna. L-irwol tiegħek f'dan il-film? Jiena ninterpreta l-irwol ta' Brenda. Brenda għandha ġiex karattru personalità mal-familja, persuna li tkun inqas dominanti, ma' sħaba tkun dominanti, tkun bossi, itik m'għandhom x'jagħmlu huma jisimgħu minna jidak li trid li Brenda trid tkun dominanti fuqhom, tkun bossi huma jisimgħu minna. Però fil-verità hemm storja behind it all, għax ovvjament il-familja tagħha, l-istejjer li hemm fil-familja ta' Brenda huma stejjer li huma ftit taqsim il-qalb. Tajjeb aħna ngħidu li aħna fil-verità fil-film qegħdin erba' tfajliet iżda Jasmine Farrugia. Eżatt, ma setax tiġi magħna. Nispera li mhux qed tilab il-biljett tagħha biex tirbaħ bħalissa. Però l-erba' li intom hekk kontu tafu xulxin qabel bħala Jiena u Michaela konna naħdmu flimkien qabel għax irreċtajna flimkien ftit snin ilu. Imma mbagħad il-kumplament
Lil-ħadd, jiena ngħidha jiena ma kontx naf il-ħadd, però klikjajna ħafna u kienet ovvjament Hija vera. ħaġa kruċjali din għall-film għax irridu nuru li aħna erba' tiħbieb isnaħwa. Tafu l-xurxin sew. Eżatt. Qabel ma bdejna filming għamilna xarejn saħ rehearsals. Okay. Aħna ħafna mexxeni kienu flimkien. Mux rehearsals biss, morna nieklu. Ħafna flimkien, affarijiet. morna naraw. Għax importanti. Mek stajtu tajduli kont bejnkom jiena ġifieri. Importanti li Għal-reċtar li mbagħad. rrid ikun hemm ċertu chemistry bejnietna. Ekku. Min ħajara l-film se jara li aħna anke l-kliem kif ngħiduhom kollox maġel, kollox għax id-direttur. Ġifri bħala film huwa kontemporanju ħafna u reali. Reali. X'ti preferi, Shelby, il-film jew inkella jew inkella fuq il-park? Naqra mistoqsija antipatka. Huma żewġ affarijiet kompletament differenti anka inti kif tittirreċta għal-palk jekk tagħmel mossa tagħmel iktar ikbar biex jarawk in-nies ta' fuq wara. Fit-television anka sempliċement moviment żgħir. It-tnejn huma sbeħ ħafna, il-palk ovvjament għandek l-interazzjoni mal-udjenza li hija bellezza ħafna ta' dik l-enerġija. Ma nafx jekk waqt li qed nitkellmu nistgħux nerġgħu naraw siltiet mill-trailer. Min-naħa tiegħek, Michela, ħassejtek skomda tinterpreta dan ir-rwol? Le, jiena ili madwar 6 snin nħożen fi dramas lokali, pero dan il-rol kien l-iktar wieħed li ħadd gost nagħmel. Kien challenging ħafna. Għaliex jiena għandi 21 sena, pero kellna ninterpretaw ir-rwol ta' tfajla ta' 15-il sena. Allura l-mod kif nilbsu, l-mod kif nitkellmu, l-mod kif nirreaġixxu, kellna nosservaw ħafna tfajli ta' 15-il sena kif jitkellmu li hija sakemm badna eżattament ir-rutina ta' kif irridu nitkellmu, kif irridu nimxu, anke sempliċement il-moħsi bidejna. Taqbel miegħi li tfajliet Maltin kibru? Ħafna. Mhux il-Maltin biss, naħseb iż-żgħażagħ in ġenerali. Jien naħseb attakkajna l-age range tajjeb fil-performance tagħna. Naħseb illi Brenda insa tkellem mal-karatterija, Brenda fil-film għalkemm hi tfajla ta' 15-il sena. Ija. Pero l-mod kif titkellem issa waħda adulta, ġifieri. Hawnhekk qed naraw xeni pjuttost intriganti ħalli ma min ħadtu pjaċir tirrextaw l-iktar. Naħseb jiena l-iktar ma' xulxin huwa Ma' xulxin, għandna kellna ħafna xeni ma' xulxin, imma mbagħad aħna titqis li kellna l-ġenituri u l-familji tagħna. Shelby inti l-iktar diplomatika. Sara jgħidilna l-verità. Kellna l-ġenituri u l-familja tagħna. Ġifieri jien ma stajx nirreċ ta' ma' ġenituri ta' Brenda. Eżatt. Għax jekk kellna xi xena forsi, imma ovvjament jiena nieħu gost. Ħadd gost ma' minn. Dimna ma' ħafna turi stabiliti bħal Sera Camilleri, Vince Micallef Pule, Carlos. Narsi Kalamatta. Narsi Kalamatta li għalina huma we look up to them so much, allura għalina kienu nur kbir. U aħna kif ħajkonna il-privileġġ li nsegwuh dan il-film? Mela, għada, sibt 3 ta' Novembru se jkun hemm screening fis-6 ta' filgħaxija u fid-9 ta' filgħaxija. Mela, fis-6 ta' filgħaxija. L-ewwel screening u fid-9 escort hemm it-tieni screening. U fejn? Cinemas Il-Belt. Imbagħad ikompli mill-21 ta' Novembru sa 18 ta' Deċembru. Mill-wieħed iġifieri, ara naqra. Mela, min irid jarah dal-film irid jaħsiblu kmieni u ħajkun qed jintwera għada. Ekku. Żewġ screenings ħajkun hemm. Wieħed erġgħu jirrepetuhom. Fis-6 u nofs. Ija. U fid-9 ta' filgħaxija. Tistgħu tixtru tickets minn issa ġifieri għax qegħdin miftuħin. Rajta kemm taf tbieħ? Il-website tal-NBC. Umbat Jixtru ħatarawa. mill-21 ta' Novembru, 21 November sa 18 ta' Deċembru. Din hija inizjattiva oħra tal-Valletta 2018, ġifieri dawk kollha li jgħidu li għax fil-weekend ma nafx se nagħmel. Illum tajtkom għażla, ġifieri jekk tridu tmorru għall-irdos u l-kwiet taraw il-film, dan huwa film li ħajqan għal ħafna ħsibijiet. Jekk ma jimpurtax inżid xi ħaġa. Kollu tiegħek. Mhux l-opinjoni tiegħi biss, ma nista' nitkellem mal-kast kollu. Jiena nemmen li dan il-film huwa wieħed mill-aqwa films Maltin li qassaru f'Malta. Ġifieri huwa. Qed tisaqsin il-floor manager, jekk hux tgħidlek għaliex ħadd sem fih inti. Le, ma għax li kieku ma ħadd sem fih jiena ġenwinament. Inkun onorata li Malta produċiet xi ħaġa ta' kwalità daqshekk kbira. Imma il-kwalità kif kellna direttur brillanti. Eżatt, minn jgħiduli naqra. Kif qed tikkwalifikaw għal Direttur Mario Filippa Zopper. Kemm hu bravu. Ħafna bravu. Għallimna ħafna. Minajru kieku ma nkunux nistgħu nuru dil-kwalità. Ovvjament. Kien hemm xi xena partikolari Shelby li kienet diffiċli biex tinterpreta?
Iva, jina kelli xena kienet naqra jibsa, kienet emozjonanti ħafna, u allura anka sakemm isek tidħol fija Kien xena. erba' xeni, U jkollok, Iva, jkollok ovvjament iktar minn take wieħed, allura biex iżomm l-istess livell ta' emozzjoni tkun naqra diffiċli, però minnija u kienet ċena li gburija bija jina. Aqtaw li waħda biskurzita, jiena xbajt nara television lokali illi jdur biss mal-intriċċi, mal-qtil, mal-vendikazzjoni u mal-ħdura bejn in-nies. Kieku ngħixu eżatt kif jiġu imwassla ċertu serje. Kieku nibdew nikkonsidraw li nitilqu mill-pajjiż. Ejdu li mhux hekk dal-film. Le. Fimni le, hemm forsi naqra bilanċ, x'qed hemm affarijiet drammatiċi iżda iżhom affarijiet li jidhru forsi realistiku. Li tista' tirrela mhux xi ħaġa li qatt lollu xi ħaġa li tista' tirrelata ħafna magħha ma' Jiġifieri l-emozzjonijiet l-iktar illi hemm valur, jingħata valur fihom f'dan il-film. It-tieni ħaġa il-mod ta' kif il-lifestyle tal-lum il-ġurnata. Taż-żgħar relatat mal-kbar jew inkella. Jien naħseb ħafna nies li jistgħu jitalmu minn dan il-film bbażat mill-istorja u mill-valuri meħudin minnu. Ifimni il-film qed juri s-soċjetà kif inbidlet, qed juri forsi xi ftit valuri li tlifna taħt l-iskuża li qed nimmodernizzaw ruħna iżda ġiel lil dak li jkun jistaqsi jgħid imma sa fejn kapaċi nasal biex jien inkompli mas-soċjetà. U kull tfajla ġejja minn Background differenti tal-familja li dik Għandna taffettwa karattru kompletament differenti minn xulxin. taffettwa l-attitudni tagħhom kif tmur man-nies. Inti qed tieħu li kieku dil-persuna ġratilha din il-ħaġa, kulħadd jinterpreta b'mod differenti, kulħadd jiġri fil-ħajja vera. jieħu azzjoni b'mod differenti. Allura peress jedin erba' karattri kompletament differenti. Tittara mbagħad il-ħajjiet tagħna kif jisseparaw, Naħseb illi tajtuna biżżejjed kurzita fidejkom biex tkunu qegħdin tiksbu aktar informazzjoni fuq liema sit. Fuq Embassy Cinemas. Fidejkom biex tkunu qegħdin tgawdu dan il-film. L-ewwel screening tiegħu għada fis-sitta. Maħjar morru qabel, xinkella. Fis-sitta, jew inkella. Għanejlek, jekk jkunu jafu ktar informazzjoni, jew iżuru l-Facebook pages tagħna, għax aħna dejjem nippostjaw fuqhom, jew inkella jmorru dirett fuq il-website tal-Embassy Cinemas u jaraw dirett il-ħinijiet u jistgħu. Vera tinqala biex tippreżenta. Thank you. Kważi, ħanaddu l-ura. U tista' issa rek jirna xrik tifhem dak. Imma bħalissa x'ħenu ħaniċċekkja. issa ħammorru, ħanamilek faċli, ħammorru għal telebeħ. Sewa, pero trid tirna xirek dbiħ ħienna li ħanibqgħu hawnhekk għaliex wara għandna wieġeb bil-kontra u rridu jeħdu ħsieb li morru jaraw ħabbilni. Mela, li ma kamera nista' nħares, hello! Mela, għal min jixtieq jara l-film tagħna ħabbilni ħanirbaħ morru fuq is-sit tal-Embassy Cinemas jew inkella followjana fuq il-Facebook page tagħna, issibu kull informazzjoni hemmhekk huwa film sabiħ ħafna, jiġifieri morru warawh kemm jista' jkun malajr. Issa, ibqgħu fuq il-linja kont se ngħid. Ibqgħu magħna hawnhekk teqilbux mhux il-paġna. L-istazzjon. Ħanamluha faċli. Teqilbux l-istazzjon għax għandna ħafna u ħafna iktar affarijiet nurukom. Fidejkom fi ftit kliem, fidejkom biex tkun qegħdin issegwu ħabbilni ħanirbaħ u fidejkom biex iċċempluli jekk trid tirbaħ wara dat telebeħ.